16 ta' frar, Beatu Giuseppe Alamano, saċerdot, għex bejn l-1851 u l-1926. Dan il-Beatu huwa il-fundatur tal-Missjonarji tal-Konsolata. Huwa twieled f'Castelnuovo d'Asti fil-21 ta' Jannar u kien ir-raba' minn 5 ulied. Ommu kienet oħt San Giuseppe Cafasso li l-festa tiegħu iċċelebrata fit-23 ta' Ġunju. Missieru miet meta huwa kellu 3 snin. Studja fl-oratorju ta' San Juan Bosco Valdocco u dan il-qaddis kien wieħed mid-diretturi spiritwali tiegħu. Huwa daħal is-Seminarju Djoċesan ta' Turin f'Jannar tal-1866 u kien ordnat saċerdot ta' 22 sena fl-20 ta' Settembru 1873. 7 snin wara fit-2 ta' Ottubru 1880 kien maħtur rettur tas-Santwarju tal-Madonna Konsolata f'Turin li ġabu ħafna l-qudiem u għamlu għajn ta' tiġdid spiritwali għad-djoċesi kollha. U kien ukoll jgħallem it-teoloġija fis-seminarju. Fl-1889 insibuh Ruma fejn mar jassisti għal beatifikazzjoni ta' Zjuh Don Cafasso. Waqt li kien hemm iltaqa' ma' missjonarju Taljan jaħdem fiċ-Ċina, Padre Bonzano, li ħajjer l-Alamango iwaqqaf istitut missjonarju ġdid. Dan seħħ fid-29 ta' Jannar tal-1901 u li issemma għall-Konsolata. Fl-1902 l-Istitut tal-Konsolata bat l-ewwel żewġ missjonarji tiegħu lejn il-Kenja. 8 snin wara sar vigarju u wieħed miż-żewġ saċerdoti inħatar isqof. Fuq il-parir tal-Papa San Piju X, Padre Giuseppe Alamano fl-1910 waqqaf ukoll istitut ieħor tas-Sorjiet tal-Konsolata. Malajr il-membri taż-żewġ istituti żdiedu sewwa u nfetħu missjonijiet ġodda fl-Afrika tal-Lvant. Don Alamano kien bniedem paċenzjuż u dejjem lest biex jgħin lil min jitolbu l-għajnuna. Kien jinsisti ħafna mal-missjonarji tiegħu li qabel kollox kellhom ikunu ta' ħajja qaddisa biex ikun jistgħu iqazzu lill-oħrajn. Riedhom ukoll li jistudjaw l-użanzi u l-kultura tal-pajjiżi li jmorru jaħdmu fihom. Ħabbrek ħafna li jkollhom katakisti tajbin u vokazzjonijiet minn fost in-nies tal-pajjiż. Huwa kien grat ħafna lejn il-benefatturi tal-istituti tiegħu u speċjalment lejn il-ġenituri tal-missjonarji li mhux biss taw minn ġidhom imma lil uliedhom stess għall-missjoni. Matul ħajtu, il-Beatu Giuseppe Alamano esperjenza il-ħnina u l-imħabba ta' Alla. U dejjem ħeġġeġ lil ta' madwaru biex jitolbu b'konfidenza kbira mingħajr il-biża' li ma jiksbux dak li jkunu talbu għalih, għaliex il-mulej jagħti dak li nitolbuh lil dawk li jafdawh. Giuseppe fehem kif Alla l-missier jinteressah minn uliedu kollha, speċjalment dawk f'diffikultà. Huwa jissigura li ħadd minn dawk li jafdaw fih ma jisfaw imħawda, għaliex il-mulej jista' jaf kif u jrid jenna. Giuseppe esperjenza b'mod konkret ir-realtà tal-għajnuna ta' Alla. Huwa jgħid li qatt ma jkollna tama biżżejjed fil-providenza ta' Alla, għax hu li jagħti l-ikel lill-asafar tas-sema ċertament li lilna ser jagħtina b'abbundanza akbar. Ejjew għalhekk nirrikollu lejn Alla bl-għarfien li huwa dejjem viċin tagħna, dejjem attent għal ħtiġijiet tagħna. Il-Beatu għaraf li Alla l-missier dejjem fidil għal wedijiet li jagħmel. Għalhekk dejjem poġġa l-fiduċja fih u kien iħeġġeġ bil-kliem poġġu kollox f'idejn il-mulej mingħajr ebda biża' għaliex hu qatt ma jagħmel nofs l-affarijiet.
u jiddiżappunta lill-uliedu li jittamaw fih. Kien jgħid ukoll: għamlu spiss atti ta' konfidenza fl-imħabba ta' Alla mingħajr qatt ma taqtaw qalbkom. Jew jekk xi drabi iħallina nistennew u biex jaddina minn prova u jfakkarna kemm aħna foqra. Matul ħajtu kollha il-Beatu Giuseppe Alamano għamel esperjenza tal-għana tat-tjubija tal-mulej u għalhekk ħeġġeġ bil-kliem kemm jieħu gost bina l-mulej meta nemmnu fit-tjubija tiegħu u jħobb jerfana qrib tiegħu anki fl-affarijiet iż-żgħar u fl-avvenimenti. Huwa jifraħ meta nuru fiduċja fih, ikun xi jkun il-kors li jsegwu tal-avvenimenti ta' ħajjitna. Aħna qatt m'għandna niddubitaw mill-ġenerożità ta' Alla lejna. Meta niftakru li hu infinitament tajjeb, għandna natuh lilna nfusna bla riservi u nafdaw fiduċja dejjem akbar jiġri x'jiġri. Kull meta l-Beatu Giuseppe Alamano kellu bżonn xi ħaġa mingħand Alla, huwa dejjem wara tip ta' perseveranza soda. Huwa jgħallem li sabiex niksbu favuri mingħand Alla irridu nitolbuh b'ħafna fidi, bil-verità u bil-fiduċja li hu se jwettaq il-mirakli. U jkompli, kuraġġ u dejjem imxu l-qudiem fil-mulej. Anki f'sitwazzjonijiet l-aktar diffiċli tal-ħajja tiegħu, il-Beatu Giuseppe Alamano ittama kontra kull tama, kif insibu f'Rumani kapitlu 4 vers 18. Huwa jgħid li għandna niftħu qlubna għal tama ħajja, għal tama aqwa, għax min jittama ftit fil-mulej ikun qed jonqsu għax hu tjubija bla qies. Kemm nagħmlu sew? Kieku kellna nimxu fuq il-pariri ta' dan il-qaddis għaqli u għaref li saq fil-fiduċja tiegħu falla l-aqwa ġid, l-aqwa serħan tal-moħħ u tal-qalb. U x'inhu l-aħjar li jkollok minn dawn it-tnejn? Talba. O Alla u missierna, il-Beatu Giuseppe Alamano oġbok f'kull ma għamel, għax mexa fuq il-pass ta' ibnek il-Aziz. Għatina li bit-talim u bl-interċessjoni tiegħu aħna nagħmlu ħilitna kollha biex nafdawk, anki fl-affarijiet iż-żgħar, għax nafu li inti tidderiġi kollox għal ġid tagħna stess. Nitolbuk dan bi Kristu Sidna. Amen.